Il-ħaddiema Mawċin li jaħdmu f'Malta kemm mal-privat kif ukoll mal-gvern bdew jirċievu l-ewwel pagament ta' sussidju għat-trasport għal din is-sena. Mijiet ta' ħaddiema Mawċin ta' kuljum jaqsmu l-fliegu bil-vapuri tal-Gozo Channel jew bil-Fast Ferry biex jaqilgħu il-ħobżna ta' kuljum f'Malta. Mill-portijiet huma mbagħad jaqbdu mezz ta' trasport ieħor biex jaslu fuq il-post tax-xogħol tagħhom u lura lejn djarhom. Il-pagament ikopri l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena jiġifieri minn Jannar sa' Ġunju. It-tieni pagament li jitqassam fil-bidu tas-sena d-dieħla imbagħad jinkludi x-xhur minn Lulju sa Diċembru. Il-ħaddiem eleġibbli li japplikaw fuq is-sit tal-Ministeru għal Għawdex ikunu intitolati għal €650 f'sena, dan fil-waqt li l-edukaturi jieħdu €525 f'sena minħabba li jkollhom il-vaganzi tas-sajf u b'hekk f'dawn il-ġimgħat ma jivvjaġġawx. Din l-iskema deskritta minn bosta ħaddiem Mawċin bħala spalla finanzjarja li jom il-Gvern hija miżura oħra li tħabbret fil-budget għal din is-sena. F'kumment ma' One News il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri sema l-impenn tal-Gvern biex ikompli jservi ta' spalla l-ħaddiem Mawċin f'Malta u anke l-ħidma biex f'din il-gżira jibqgħu jinħolqu xogħlijiet għal Mawċin stess. Irridu nibqgħu ninvestu sabiex fl-aħħar mill-aħħar nikkreaw xogħol ta' kwalità wkoll ġewwa l-Gżira ta' Għawdex fid-dawl li llum il-ġurnata għandna rate of unemployment li huwa wieħed minimu, wieħed record minimu ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, nammen li l-fokus tagħna irid jinbidel dejjem aktar favur aktar xogħol ta' kwalità, aktar xogħol ta' pagi aħjar ġewwa l-istess gżira, u għaldaqstant aħna se nkomplu naħdmu sabiex propju nibqgħu niġġeneraw aktar xogħlijiet ta' dan it-tip ġewwa Għawdex stess. Ta' min isemmi kif is-sena l-oħra biss aktar minn 3800 Għawċi li jaħdmu mal-Gvern u l-privat ibbenefikaw minn investiment ta' madwar €1,166,000 bejniethom.